Malta u ċ-Ċina għamlu passi kbar bilan li tissaħħaħ ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Għal dan il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat waqt laqa mal-Prim Ministru Ċiniż Li Keqiang. Din kienet it-tieni laqgħa f'temp ta' 10 xhur qabel ma kien iffirmat il-Memorandum of Understanding ibbażat fuq 5 snin. Joseph Muscat qal li jinsab impressjonat bir-rata li bija ż-żewġ pajjiżi irnexxilhom jinnegozjaw ftehim tant importanti bejn Malta u ċ-Ċina. Il-Prim Ministru Ċiniż qal li jinsab sodisfatt li qed jiltaqgħu għat-tieni darba f'sena u osserva li dan jirrifletti r-relazzjoni b'saħħitha li teżisti bejn iż-żewġ pajjiżi. Qal li din it-tip ta' relazzjoni għandha sservi ta' eżempju għal pajjiżi oħra. Il-Prim Ministru Malti iltaqa' wkoll ma' uffiċjali tal-kumpanija China Communication Construction u tkellmu dwar l-istudju tagħhom fuq il-bini ta' pont bejn Malta u Għawdex wara li stabbilixxew li dan jista' jsir. Il-Prim Ministru ħeġġeġ lil China Communication Construction biex iwessaw l-istudji tagħhom bilan li tingħata attenzjoni dwar x'impatt jista' jħalli l-pont fuq l-ambjent. Ġew diskussi proġetti infrastrutturali oħra fosthom il-breakwater f'Marsamxett. Permezz ta' Facebook il-Prim Ministru enfasizza li l-ftehim huwa l-ewwel li qatt sar bejn pajjiż tal-Unjoni Ewropea u ċ-Ċina.